Ġie ffirmat ftehim kollettiv li ħares l-interessi tal-ħaddiema akademiċi fil-Junior College. Il-ftehim kollettiv jinkludi fih titjib fil-pakketti finanzjari tal-ħaddiema akademiċi iżda mhux biss hekk. Fil-fatt se jkun jinkludi rikonoxximent kif ukoll titjib fil-kundizzjonijiet. Preżenti għall-iffirmar tal-ftehim kollettiv kien hemm il-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Clifton Grima, il-Prinċipal tal-Junior College Paul Xwireb, il-President tal-Unjon tal-Għalliema Marco Bonnici, ir-Rettur tal-Università ta' Malta Alfred J. Vella u s-Segretarju Permanenti Ewlieni Tony Sultana. Il-Prinċipal tal-Junior College Paul Xwireb qal li hu ta' pjaċira li jara dan l-iffirmar iseħħ għax ifisser rikonoxximent għal ħaddiema akademiċi tal-Junior College li qiegħed ukoll ineħħi l-inċertezza għal ħaddiema. Il-President tal-MUT Marco Bonnici qal li din hija okkażjoni importanti għax permezz ta' dan il-ftehim se jtjiebu l-kundizzjonijiet għal ħaddiema kif ukoll il-pakkett finanzjarju tagħhom. Ir-Rettur tal-Università ta' Malta Alfred J. Vella qal b'sens ottimist dan il-ftehim se jtejjeb il-kundizzjonijiet tal-letturi biex ikompli jingħata l-aqwa servizz fil-Junior College. Minnaħa tiegħu is-Segretarju Permanenti Ewlieni Tony Sultana qal li minn dejjem emmen li biex is-servizz pubbliku jkun wieħed b'saħħtu irid ipoġġi lil ħaddiema fil-qofol tiegħu. Huwa qal li tul dawn l-aħħar 5 xhur ġew iffirmati 12 ftehim kollettiv u li dan juri kif il-motivazzjoni fuq il-postijiet tax-xogħol titjieb fejn kull impjegat ikun apprezzat. Intant il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal kif din hija okkażjoni sabiħa e kif wara perjodu ta' negozjati waslu fi qbil li permezz tiegħu se jiġi assigurat rikonoxximent lill-edukaturi u l-irwol importanti li għandhom fih dan is-soċjetà.